assistejna għall-ewwel ftehim kollettiv li sar bejn il-General Workers Union u l-ħaddiem u l-management tal-Land Registry fejn wara li tħoffqet ftit innaħas minn sena ilu il-ħaddiema tlabna rikonoxximent għal General Workers Union. Saru taħdidiet anke f'momenti diffiċli fi żminijiet inkompli dan ifisser ftehim kollettiv ifisser titjib fil-kondizzjonijiet, titjib fis-salarju u importanti struttura li ħajkomplu javvanzaw il-ħaddiema fl-iskali tagħhom. Minnaħa tiegħi nirringrazzja lill-management li kellu l-istaħsibijiet tagħna li nimxu quddiem lill-arjarju u fuq kollox il-ħaddiema tal-fiduċja li jaraw fina li kienu mmexxew tajjeb minn Chris Danja. Rappresentant tal-ħaddiema bl-għajnuna tas-Sur Żgħara tas-Segretarju tat-Taqsima Sur Mondin rajna li jkun ftehim li d-drittijiet tal-ħaddiema ma jkunux mittiefsa, titjib fil-pagi, kondizzjonijiet, eċetera, eċetera. Hawnhekk nixtieq nirringrazzjak kemm lill-rappreżentanti tal-Unit flimkien il-management u l-partijiet kollha, ħadimna b'mod skiet, bla problemi, u ħadna ftehim fi żmien qasir.